Wara l-mowt tal-Papa Franġisku, rapporti fil-medja internazzjonali komplew jindikaw l-ismijiet papabbli li minnhom possibilment jintgħażel bħala l-kap il-ġdid tal-Knisja Kattolika waqt il-konklavi li jrid isir. Fost dawn l-ismijiet qed jerġa' jissemma bi prominenza il-Kardinal Awċi Mario Grech. Fost dawk li semmew lill-ex Isqof ta' Għawdex fost il-favoriti hemm l-Aġenzija tal-Aħbarijiet Reuters li fakret kif il-Kardinal Awċi inħatar bħala Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet li waħda mill-aktar karigi b'saħħithom li jeżistu fil-Vatikan u allura pożizzjoni tista' tpoġġih vantaġġ fuq oħrajn. Fil-fatt l-Aġenzija Internazzjonali tal-Aħbarijiet qalet kif Grech u magħruf sew mal-Kardinali minħabba ir-rwol għoli li għandu fih dan il-Vatikan. Reuters fakret kif fl-2014 Grech kien għamel appell lill-Knisja fil-Vatikan stess biex taċċetta aktar lil persuni LGBTIQ+ u tfittex modi ġodda biex tindirizza sitwazzjonijiet ta' familji moderni. L-għada il-Papa Franġisku kelmu direttament u anke faħru għal diskorsu. Intqal ukoll kif Mario Grech ġej minn pajjiż żgħir u newtrali u bekk ma jkollu l-ebda kwistjonijiet ġeopolitiċi. Il-gazzetta rinomata The Guardian ukoll semmiet lil Kardinal Mario Grech fejn qalet li hu der aktar progressiv wara l-Papa Franġisku sar il-kap tal-Knisja Kattolika f'Marzu l-2013. Fost ismijiet oħrajn papabbli hemm il-Kardinal Taljan Pietro Parolin li hu s-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan jew l-ekwivalenti għal kariga ta' Prim Ministru, il-Kardinal Filippin Luis Antonio Tagle u l-Kardinal mill-Ghana Peter Turkson. Mill-konklavi li mistenni jsir fil-bidu għax-xahar li ġej kapaċi jwassal ukoll biex il-Knisja Kattolika ikollha l-ewwel Papa Asjatiku jew Afrikan.